L-impenn tal-Kunsell Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ huwa li jimbotta b'kull mod possibbli biex f'Malta jkun hawn aktar edukazzjoni ċivika fost iż-żgħażagħ. Dan kien il-kliem tal-President tal-KNZ Michael Piccinino f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta. Huwa flimkien mal-kumplament tal-Kunsill kollu se jippreżentaw numru ta' proposti lill gvern dwar dan wara konsultazzjoni ma' bosta entitajiet u individwi. Aħna qegħdin nipproponi li jitwaqqaf kumitat minn stakeholders vari sabiex jara kif l-aħjar tiddaħħal edukazzjoni ċivika b'mod kemm fl-edukazzjoni formali u kemm non formali fis-sistema Maltija. Nemmnu wkoll li għandu jaraw kif ikun hemm kampanja fuq livell nazzjonali mhux biss fl-iskejjel tagħna biex il-poplu Malti jkun edukat b'mod ċiviku, u mbagħad dan il-kumitat nemmnu illi mhux għandu jitwarab once li din il-proposta titwettaq, imma għandu jiġi transformat ġew monitoring board sabiex ovvjament ma tkunx proposta ta' darba illi titwettaq u mbagħad nieqfu hemm, imma jkun proċess li jkun updated kontinwament għaliex naħsbu l-suġġett illi ma jistax isir darba u nieqfu hemm imma tibqa' sejra. Piccinino saħaq li drittijiet taż-żgħażagħ huwa kruċjali li jiġu mħarsa u l-KNZ qed taħdem biex ikun hemm dawn l-avvanzi fil-ħajja taż-żgħażagħ. Huwa qal li loti tal-vot 16 kienet xi ħaġa pożittiva ħafna, iżda fl-istess waqt hemm bżonn ta' struttura denja ta' edukazzjoni biex minn kulħadd dan il-pass ikun tassew ta' titjib. Fid-dawl tal-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ, Piccinino fakkar fil-ħidma li ġa saret mill-istess kunsill, mhux biss il-vot 16, iżda wkoll il-kunsens sesswali u kif ukoll il-ħidma biż-żgħażagħ ta' 16-il sena jkunu jistgħu jamministraw laqdiet volontarji. F'eventwalità tissir ħidma wkoll biex dak kollu li joħroġ mill-Youth Goals Forum issir it-traduzzjoni tiegħu wkoll fil-lingwa Maltija. B'hekk iż-żgħażagħ Maltin ikollhom aktar aċċess għal dak li qed jiġi diskuss.